Għar-raba' ġimgħa konseguttiva statistika tal-Kummissjoni Ewropea turi żieda fil-prezz tal-fuel madwar l-Ewropa. Il-prezz tal-petrol fiż-żona euro tela l-euro 39 ċenteżmu, żieda ta' 2 ċenteżmi fil-waqt li dak tad-diesel żdied ukoll b'2 ċenteżmi u tela l-euro 24 ċenteżmu. Dan wara li fil-ġimagħtejn ta' qabel kien hemm żieda ta' 6 ċenteżmi fil-petrol u 7 ċenteżmi fid-diesel. Li jfisser fuq medda ta' xahar madwar l-Ewropa kien hemm żieda ta' 8 ċenteżmi fil-petrol u 9 ċenteżmi fid-diesel. Iż-żieda fil-prezzijiet kienet madwar ħafna pajjiżi Ewropej. Il-Partit Laburista reaġixxa għal dawn il-bidliet fil-prezzijiet billi qal li għal darb'oħra l-istatistika tal-Kummissjoni tgiddeb id-diskors ta' Simon Busuttil li hawn xi pajjiż fejn il-prezz tal-fuel huwa taħt l-ewro. Aktar u aktar m'hawnx pajjiżi fejn il-prezz ta' diesel huwa 94 ċenteżmu u dak tal-petrol huwa 99 ċenteżmu li skont il-website tal-Partit Nazzjonalista huma l-prezzijiet ġusti. L-istatistika tal-Kummissjoni tindika li l-prezz medju tal-petrol fiż-żona euro u euro 39 ċenteżmu, jiġifieri 40 ċenteżmu aktar milli qed isostni Busuttil. Fejn jidħol id-diesel id-distak bejn il-prezz li kwota l-kap tal-Oppożizzjoni u l-prezz reali fl-Unjoni Ewropea huwa ta' 32 ċenteżmu. Il-Partit Laburista qal li bħal f'diversi każijiet oħra l darb'oħra l-analiżi ekonomika tal-Oppożizzjoni kienet iggwidata verament ħażin.